Il-ħamis fil-għaxija fl-ewwel jum tas-summit tal-Kunsill Ewropew, il-mexxejja Ewropej qablu fuq il-ftehim għall-Baġit Ewropew u l-Fond tal-Irkupru Ewropew. Għal dan is-summit fi Brussell hemm il-Prim Ministru Robert Abela. Mill-baġġit ta' 7 snin li ġejjin pajjiżna se jkun qed jibbenefika minn 2 biljuni u 270 miljun euro. Dan huwa l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt kiseb pajjiżna, id-doppju li nkiseb fil-pakkett finanzjarju ta' qablu. Dan il-ftehim intlaħaq wara li kien hemm kunsens dwaru f'Lulju li għadda, iżda l-Polonja u l-Ungerija, immexxija mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropej li għamel parti minnu l-Partit Nazzjonalista, bdew jeddu li jużaw il-vito tagħhom biex jimblukkaw il-vot. Dan hekk kif l-Unjoni Ewropea bdiet tiddiskuti mekkaniżmu sabiex l-istess Unjoni Ewropea twaqqaf il-fondi lil pajjiżi ma jħarsux lejn is-saltna ta' dritt. Fuq Twitter, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel ħabbar li ntlaqa ftehim u nnota kif issa tista' tinbena l-ekonomija Ewropea. Min-naħa tagħha l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet kif l-Ewropa mixja l quddiem u faħret il-Presidenza Ġermaniża talli fi żmien tlaħaq il-ftehim. Qabel is-summit tal-mexxejja Ewropej, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel qal kif fl-aħħar jiem sar xogħol ta' preparazzjoni sabiex isir progress f'dan ir-rigward. Intant il-pandemija tal-COVID-19 u l-vaċċini ddominaw id-diskussjonijiet tal-mexxejja Ewropej waqt is-summit ta' jumejn tal-Kunsill Ewropew li beda l-ħamis. Tul jum tal-ħamis il-mexxejja Ewropej laqgħu l-iżviluppi pożittivi tal-effettività tal-vaċċin għal COVID-19 u l-ftehim li għamlet il-Kummissjoni Ewropea ma' diversi kumpaniji fil-qasam tal-farmaceutika li qed jiżviluppaw dan il-vaċċin. Innutaw kif il-vaċċin se jkun affordabbli għal kulħadd u li l-vaċċin se jkun aċċessibbli għal kulħadd. Waqt is-summit il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet kif il-kampanja favur il-vaċċin se tkun qed toħroġ bil-lingwi kollha Ewropej u se tiġi mbuttata minn stilel tal-futbol. Il-Kunsill Ewropew faħħar ukoll arranġamenti li għaddejjin sabiex meta s-sitwazzjoni tal-pandemija tkun aħjar madwar il-kontinent Ewropew ikun hemm vjaġġar b'mod normali u koordinat.